Fil-Parlament, l-eks Ministru Tonio Fenek prova jiċħad li segretarju privat tiegħu kien jew flus mingħand in-negozjanti l-Aħwa Montebello. Dan meta l-Prim Ministru kienet jgħid li mhux se jieħu lezzjonijiet mingħand xi ħadd bħal Tonio Fenek. Waqt li tkellem il-Prim Ministru, Fenek prova jiċħad is-sewwa magħruf. U bat il-kollega Tonio Fenek, qatt nisimgħu jitkellem jien ukoll. Aħna kellna każ, infakru lill kollega Tonio Fenek fejn kien is-segretarju privat tiegħu li ammetta li jixxaħħam qal li kien qed jieħu l-flus is-Sur Borch Hedley sabiex jirranġa l-affarijiet tat-taxxa lin-nies. Kien il-kap tas-segretarjat jew is-segretarju privat tal-Onorevoli Fenek. Bina għandhom ħanieħu l-lezzjonijiet? Il-fatti juru li l-Prim Ministru għandu raġun. Sentenza tal-qorti f'każ kontra Godfrey Montebello u Peter John Montebello turi kif Borch Hedley rċieva flus mingħand l-istess negozjanti li kienu jagħtu donazzjonijiet lil Tonio Fenek. Borch Hedley qal li lil ta' Montebello sar jafhom bis-saħħa tal-eks Ministru u żied li l-flus kienu għal iklitu fundraisings ta' Tonio Fenek, oħrajn għal Partit Nazzjonalista u oħrajn għal Borch Hedley nnifsu. Borch Hedley qal li dawn kienu jtuhomlu bħala apprezzament tax-xogħol marbut mal-valutazzjoni tal-proprjetà, iżda qal li qatt ma interferixxa f'xogħol ħadd ieħor. Fil-fatt, l-Aħwa Montebello kkonfermaw li ġieli kellmuh fuq xi oġġezzjonijiet ma' Dipartiment tal-Capital Transfer Duty. Mistoqsi għaliex aċċetta l-flus, Borch Hedley qal lanqas naf, hemm minni ma nafx.